Semmejna l-Covid l-ewwel. Naqbdu naqra speċa dak is-suġġett. Il-Covid, speċa l-ewwel għamil statement li bil-Covid il-moħħ il-mart mentali f'Malta jew l-kundizzjonijiet f'Malta mentali żdiedu. L-evidenza li żdied f'mad-dinja kollha, ġifieri depression times 3, suicide rates also increased. Do we have a figure for that? We have figures. For suicide rates ukoll? We have. Ġifieri they're documented in Malta. Li hemm what is predicted li ħajkun hemm tsunami ta' mental disorders. Once you're in the pandemic, generally people cope with stress and the resilience. Once it goes away, waqt li titlaq il-pandemic, mbagħad in-nies jibdew jħossu dik iċ-ċertu dawk il-problemi li joħorġu mill-fatt li jkunu għaddew minn żmien diffiċli bħalma kien Covid. Jiena li nara ħafna, jiġu ħafna tfal u anke ġenituri b'ansjetà, ċertu amont ta' ansjetà. Ġivinti it-tfal jinterpretaw, ovvjament ħadd ma kien jaf x'qed jiġri fi żmien tal-Covid, ma kinux qed nafu trial and error. U t-tfal they have to try jippruvaw jagħmlu sens mill-mistoqsijiet li għandna aħna. Immaġina ġenituri mhux ċerti ma jistax noħorġu, hemm lockdown, m'hemmx lockdown, hemm pajjiżi b'lockdown, hemm Sweden miftuħa, l-Italja magħluqa, l-Ingilterra magħluqa għal sena u nofs. It-tfal jippruvaw jagħmlu sens minn dak kollu, ġifieri ma nistax niltaqgħu ma' sħabna, social distancing. Dik tikkawża ċertu mistoqsijiet, ċertu ansjetà, ċertu biżgħat. U anke l-effett ta' socializing fuq it-teenagers semmejna l-adolescenti imma x'affett kellu fuqhom. Ġifieri l-fatt li inti fl-iktar żmien ta' ħajtek fejn għandek tintaqa' man-nies, 18, 20, whatever, sixth forms magħluqin, l-universitajiet magħluqin, online learning u inti qiegħed fuq id-dar, ġifieri forsi jiena ma tantx għandi xi social life qawwija, ma jekk inti għandek 20-25 trid tintaqa' ma' sħabek, it's a very difficult time. Ġifieri il-bidliet li rajna huma either anxiety jew phobias jew biżgħat min-nies jew nkella l-oppost, externalizing behaviors. Ġifieri ġenituri qed iżommuhom id-dar, it-tfal qabżithom id-dar u qed ikissru id-dar jew climbing the walls. U l-fatt li għalqu l-iskejjel, mhux kull pajjiżi kollha għalqu l-iskejjel, il-fatt li għalqu l-iskejjel u għalqu l-extracurricular activities bħal l-sports, inti m'għandekx fejn tisfoga, semmejna l-sports qabel. Ġek għandek tifel jew tifla li kienet qabel tmur għal-futbol 5 darbit fil-ġimgħa jew tmur tom 5 darbit fil-ġimgħa u sa ma tmurx tom. Dik l-enerġija kollha ħadd tisfoga għad-dar. Ma toħroġ għad-dar kemm il-problemi. Apparti li m'hemmx in-ness soċjali li bdejt titkellem dwaru inti li ma tistax in-ness soċjali. Yes, is-social networking, Social networking mhux qiegħed hemmhekk inti u f'dawk iż-żmien li huma vera formative u fil-ħajja ta' bniedem fejn inti qed titgħallem tissoċjalizza tisir il-karattru ta' komunità u dak il-proċess vera mhux isir għax inti s-soltu ta' dik l-età speċa toħroġ minn nest minn taħt il-ġrieħ tal-mama u l-papa u qed tifforma identità. Inti bħala tifel jew tifla inti għandek bħala tfulija u inti tisma' biss jew tobdi r-regoli tal-ġenituri sa ċertu punt, adolescenza qed issir titgħallem xi tkun kif għandek taġixxi bħala adult. U dak huwa l-importanza li inti toħroġ u tintegra u tissoċjalizza man-nies, ħalli inti titgħallem minn inti l-karattru tiegħek il-personalità tiżviluppa, ħalli inti mbagħad issir adult fil-komunità. X'taħseb li ħajjiġri, ġifieri taħseb li ħajkun hemm delayed onset of adulthood? Jista' jkun li tiġi delayed. It's a very big word. Li qed naraw iktar nies qed jiġu għandha bi problemi, ħafna iktar. Ġifieri definitely żdiedu n-nies. It's a very big concept. Forsi kien hemm daw is-sentej. Tlifna sentej, kulħadd tilef sentej, issa tagħmel kif semmejna qabel l-istress jista' jkun pożittiv jew negattiv. Jiġu n-nies li jgħixu fi żmien il-gwerra, probabbli ħarġu iktar reżiljenti l-maġġoranza, imma naħseb hemm nies li affettwathom il-gwerra tieni gwerra dinjija. Ikunu iktar immaturi, naħseb hemm ħafna studji, ma l-istudji ħirġin fuq anke il-mod kif iż-żgħażagħ qed jużaw il-ħin tagħhom. Ġivinti jekk ma tintegrax, jekk tagħmel 24 siegħa fuq computer,
Mbagħad meta tmur għad-dinja tax-xogħol hemm iktar inqas ċans li inti tintegra u tissoċjalizza u tkun iktar matur jew taġixxi ta' bniedem matur. U x'hekk għalhekk importanti tagħmel ftit minn kollox, back to the balance pie thing. Ġifieri għadha hawnhekk qed nitkellmu fuq xi xorta ta' PTSD. Hemm studji li ħarġu, hemm ħafna studji li ħarġu mis-SARS ta' PTSD u evidenza ta' trauma. Li ħarġu mill? Minn ta' SARS, ma tantx affettwana SARS, imma fl-Asja kien hemm ħafna studji minn South Korea, minn China li hemm evidenza ta' trauma. Yes. Li ġejja mill-fatt li inti ġejt imċaħħat milli tinteraġixxi soċjalment. U anke mill-ħsibiet jew il-biżgħat li hemm ċans li inti timrat u tmut. That is what makes a trauma. Ġifieri situation fejn ma tafx se jiġri għada u hemm ċans li jew inti tmut jew xi ħadd mill-familja tiegħek tmut. Ma Malta forsi rajniha ma mhux daqshekk jew kien hemm perjodi ta' żmien fejn kienet hekk, imma pereżempju l-Italja fejn kien hemm in-nies qed imutu l-isptarijiet ma kinux qed jirnexxilhom ikampaw. Żgur li hemm nies li għaddew minn trauma, kemm naħseb tobba jew nurses jew nies li ħadmu l-isptar u kemm in-nies li kienet jaraw in-nies ħirġin bil-mejtin mill-isptarijiet. It's a very traumatic experience. Nasib li hija simili ħafna tal-gwerra u li tara spex ta' It is a similar situation. L-aktar ħaġa li aħna nipreġew bħala l-bnedmin li għal-ħajja tal-bniedem li the currency gets devalued and fast. So hemm tipo hyperinflation fuq il-currency tal-bniedem. Tal-ħajja, yes. It's a very scary thing to experience and entertain in one's mind.